Id-deċiżjoni tal-Gvern li jestendi l-għajnuna fil-ħlas tal-pagi tal-ħaddiema u l-infiq tal-vouchers tal-100 sal-aħħar ta' Ottubru li ġej kienet deċiżjoni f'waqta li se tkompli ssaħħaħ diversi setturi u negozju f'Malta u f'Għawdex wara l-pandemija COVID-19. Iddikjaraw dan diversi msieħba soċjali fosthom l-Assoċjazzjoni Awċija Turiżmu fejn il-President tagħha Sur Joe Muscat spjega kif dawn iż-żewġ miżuri pattew għall-impatt negattiv li s-settur turistiku għad fi xhur li għaddew. Dawn il-vouchers kienu mezz ieħor li taffew u anke pattew l-effetti negattivi tal-COVID fuq diversi setturi tat-turiżmu bħal huma l-akkomodazzjoni, ristoranti u anke diving centers. Hija wkoll deċiżjoni f'waqta illi il-wage supplement preżenti ġiet estiża għax-xahar ta' Ottubru wkoll. Għaliex din il-miżura se tkompli tgħin u twieżen lis-settur turistiku. Issa illi ser nidħlu f'perjodu tax-xitwa illi huwa diffiċli iktar mix-xhur illi għaddejna. Din l-estensjoni tlaqet b'mod pożittiv ferm ukoll mill-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji bil-President tagħha Filip Fenek jisħaq li din id-deċiżjoni ser terġa' tagħti sens ta' stabbilità lin-negozji. Għal-fatt li issa inti għandek is-sajf illi ħanajdu hekk spiċċa. U sfortunatament spiċċa forsi ftit iktar kmieni milli ħsibna. Allura dil-għajnuna li nkomplu ntawru il-wage supplement hija importanti biex inkunu nagħtu ċertu stabilità lin-negozji żgħar ħajkunu jistgħu iżommu l-impjegati tagħhom. L-istess reazzjoni pożittiva ġiet ukoll minn Tony Zara, President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandira u Ristoranti, li tenna li dawn il-miżuri mill-Gvern servew ta' pilastri biex il-lukandi u ristoranti jibqgħu miftuħin. Kieku ma kienux huma, kieku nista' ngħid li hawn ħafna nies li llum il-ġurnata sfortunatament ma jkunx ikollhom ġob. L-għajnuna fuq l-impjigi li kienet importanti ħafna għalina biex inżommu l-lukandi miftuħin u biex inżommu n-nies jaħdmu ma' dawn il-lukandi u r-ristoranti. Fuq il-vouchers, suċċess kien dan, suċċess kbir, ħafna l-ristoranti, morna tajjeb ħafna. Intant f'konferenza tal-aħbarijiet fil-jum tal-ħamis tħabbar li sa issa kważi 60% tal-vouchers ġew użati filwaqt li ħadd li għadda l-Prim Ministru Roberta Bela f'kollegament telefoniku għal aktar minn 80,000 ħaddiem żammew xogħolhom dan grazzi għal miżuri f'waqthom li ħa Gvern Laburista.